Għal sen oħra wasal iż-żmien meta l-iskeletri jisħaħaw l-fatati jieħdu l-ħajja fil-lejl tal-Halloween. Din it-tradizzjoni bdiet aktar minn 2000 sen ilu mill-komunità Ċeltika fir-Renju Unitu l-Irlanda lejliet l-ewwel ta' Novembru. Dawn kienu jemmnu li f'dak il-lejl il-mejtin jitħaltu mal-ħajjin u biex jeħelsu mill-ispirti ħżiena kienu jorganizzaw riċeviment kbir. L-emigranti Irlandiżi ħadu magħhom din it-tradizzjoni fl-Istati Uniti fejn il-Halloween kiber u nxteret mad-dinja kollha. F'Malta l-Halloween qabad sew, però ħafna għadhom xettiċi. One News kellem mal-eżorċista Dun Stefan Attart li qal li m'għandniex nimxu ma' dak li ħoloq il-paganiżmu. Ir-rimarka li m'hemm xejn ħażin li tfal imorru jiġbru l-ħelu, imma huwa ta' periklu li nilagħbu mal-ispiritwalità tagħna. Ngħidu d-dinja ta' spiritizmu illi fija nfisha ma tagħmilx ġdida li mhix mal-verità fir-realtà, mhix skont il-verità, aħna nemmnu illi min imut imur jew il-ġenna jew l-infern prattikament, ġifieri ma nerġgħux niġu lura f'din id-dinja. U allura jsu bla ma nkunu nafu qed inkomplu tradizzjoni antika illi bdiet fil-paganizmu li timpromuovi realtà tal-mut u l-qawwi ta' dawn tal-ħażen, nemmnu li l-ħażen huwa qawwi, il-Knisja temmen li l-ħażen huwa qawwi. Imma temmen li Kristu irxoxta u ta' ħajja ġdida lilna l-bnedmin, lil dawk li jaċċettawh. U allura isu din hija negattività dwar. Mhux tal-istess fehma hija Marcel Bonnici li torganizza diversi attivitajiet marbuta mal-Halloween. Pratikalment risposta hija faċli għax hija xi ħaġa purament ta' divertiment. Palma għaw ħafna nies li jieħdu gost bil-karnival għaw il-festi ta' divertiment tal-miliet issa del-waqt qed joqrob ta' l-Easter. Hija sempliċiment attività li aħna konna norganizzaw kemm għall-kbar u kemm għaż-żgħar. Hija għamlet distinzjoni wkoll bejn it-tfal u l-adulti. Dawn tal-aħħar għandu jkollhom sens biżżejjed li jiddistingwixxu bejn ir-realtà u l-fantażija. Saqqet ukoll il-psikoloġija tagħmel effett qawwi għal kif wieħed iħares lejn il-Halloween.